Claire għaġuż. Tnejn, tnejta meju, Claire issir om. Dan bina luk. Sitta, Claire iż-żewġet fis 26 ta' Marsu ta' 6 snin ilu. Tminja, tmin snin ilu Claire ġabet il-licenzja tal-ajruplan. Pilota! Għaw qed narawha nieżla bl-ajruplan waħedha għall-ewwel darba. 20 ta' April, Claire qatet ċara għall-Community Chest Fund. 26 ta' Deċembru, l-istrina, l-għada tal-miliet. Jiena l-istrina. Biex tgħin lill-istrina jekk jogħġbok ix-xerjaħ.